Il-kċina? Għal fuq is-sufan. Għal fuq is-sufan? Saqajja ma jlaħqulix imma komda. Jina- Matteus. U faċċata tal-Matteus. Komda jitkomdu kullħat. Kemm intlaqgħu daw il-question answers li jibatulna fuq Qed nħu il-Facebook pjaċir, page aħjar. ta' bejnietna u għan iktar illum. Tajjeb. Nibdew les, Tlaqna. kargat. Yes. Mela, xtaqu jkunu jafu xi idejat kreattivi għall-ikel. Ma, Mela, ara, naħseb l-ewwel pass, tibdaw tajt jina xjoġobni. Ġifiri, qabel xej tajt jina għaw daw s-setta ingredienti u nixtieq nagħmel pereżempju fruit smoothie. Jew nixtieq nagħmel jien naf xi ikla li tinvolvi l-ħut. Min hemm tibda? Għax imbagħad anke tagħmel sempliċi search fuq l-internet u tgħidlu fruit smoothie ideas. Jew inkella fish ideas, recipe fish ideas, biżibilju jitlalek. U tista' anke tkun speċifiku tgħidlu xi trid fil-ħut u fit-taħlita, ġifieri. imma għal min qed jitlef il-weight jew fat loss kif tgħidulu intom jitlef ix-xaħar. Għal breakfast, jekk wieħed ħaj jiddeċidi li jieħu breakfast, x'l-aħjar, li ma l-aħjar source li jieħu biex jibda jara il-weight niżel, il-peace niżel. Prosit, mela qabel xejn mhux bil-forsi kun hemm breakfast. Jiġifieri aħna trabbejna f'mentalità illi tikol xi ħaġa għax inkella l-metabolizmu ma jaħdimx. Dan huwa kollu fals. Fil-verità, kważi jsibu illi iktar ma ddum ma tikol l-ewwel ikla aktar hemm benefiċċji. Da jgħidulu intermittent fasting għal min jixtieq ifittex fuq għax vera importanti. Però min Issa. ikollu mbagħad kmieni fil-għaxija u mbagħad filgħodu bil-ġuħ. Allura hemmhekk il-breakfast ikollu bżonnu. Xu tajt is fasting, jekk Eżatt. tispiċċa tiqaf tikol kmieni u tibda tikol kmieni wkoll, tajjeb hemmhekk inti l-importanti li kemm jista' jkun għamil bejt 12 u 16 sija Eżatt, sajma. okay. Imma ejja nassumu li dak li jkun ħajjieħu dak li msejjaħ breakfast. Isibu għall-iskopijiet tagħna li ngħidu aħna rridu nittonja u naħarqu x-xaħam, illi l-aħjar nibda l-ġurnata bil-proteins u bil-fats. Mela għalhekk pereżempju l-bajt tant huwa famuż. Biex ma nispajkjawx l-insulina, ġifieri. Dik waħda, u għax apparti minn hekk dulsima meta inti tikol il-karboidrati fil-ħodu, mela biex inġibu kas esaġerat, min jibda bid-donuts U fil-ħodu. le, ma nitkellmux fuq il-non-healthy things. Mela jana English breakfast. Le, laqqas, il-carbs, per eżempju, sandwich, whole meal, sandwich. li huwa sostanzjuż whole meal sandwich, Ma fil imma carbohydrates. imma Eżatt. ħatajdinna jent, għaliex l-aħjar protein bite milli whole meal sandwich, per Prosit, eżempju. qed isibu dul illi jekk inti bdejt il-ġurnata ngħidu aħna bil-ħobs, jew b'ħafna cereal, jew inkella mhux ħafna cereal ma jkun cereal mimli zokkor. Tajjeb għax dan xafej jkollok abbundanza, jekk ċertu cereals huma magħrufin kemm fihom zokkor. Dan xafej dew ħafna biex inti tispajkja l-insulina, però apparti minn hekk li dak mhuwiex tajjeb għas-saħħa normalment, hemm raġuni oħra. Illi jekk inti bdejt tikol il-karboidrati u tikol ħafna minnhom sa ċertu punt, ħajbqa' jkollok dawk il-cravings matul il-jum. Mela il-ġisem qisu programmat illi jekk beda bil-carbohydrates fil-ħodu ħajbqa' jridhom. Il-moħħ iktar mill-ġisem. Il-moħħ u mhux hekk. Għax il-moħħ jikkontrolla Qed kollu. naħdu għom flimkien. Jiġifieri skopi ieħor apparti għat-toning u għal-fat loss huwa illi aħna jekk ma tantx ħadna karboidrati fil-ħodu, mela pereżempju morna għal xi bajt fil-ħodu. L-English breakfast Tajjeb. tad-daħ. Imma skont anka pereżempju kemm tagħmel mela billi inti tagħmel għal mod tal-kelma ta' nivvinta. Żewġ bajt salzetta żgħira mod. Jekk tagħmel xi 5 salzettit mill-kbar. Aw sausages, eh, aw sausages li mhumiex magħmulin Ekku. mill-laħam. Minn dak Vegan. il-processed. Musta nsemmijom għax ma nafx hekk ditta jew le. Eżatt. Imma nafxettajt u apparti minn hekk dulsima li trid toqgħod attent ukoll huwa fil-kwantità, jiġifieri dan kollox jista' jkollu forma ta' salzett, anke burger. Burger tista' ġibha minn x'imkien u tkun marqa fiż-żejt. Eżatt. Jew tkun xi Tista' chicken tagħmilha burger magħmula homemade. Jiġifieri mhux il-forma tal-oġġett li jgħod imma x'qed tiekol. U l-importanti l-aktar li jsibu huwa li l-ewwel ikla tal-ġurnata tkun l-aktar rikka fil-proteini u fil-xaħmijiet. Per eżempju nsemmu iż-żejt taż-żebbuġa. Għaw Malta għandna tant żejt taż-żebbuġa tajjeb, l-extra virgin, eżempju, li tista' tgħid għamilt vera ftit ħaxix fil-platt tiegħi, għamiltlu żejt taż-żebbuġa fuq u ħadd bajda jew tnejn. Għal-breakfast. Għandek min, jiġifieri dawn huma ġast idejat. Per eżempju hemm Avokado. L-avokado hija eċċellenti. Għax għandek il-fets naturali. Eżatt, tista' tagħmel xi Greek yogurt, tajjeb, illi jekk anke titfalu l-lews, Eżatt, inti fil-yogurt għandek eżatt. xaħmijiet tajbin, Fiber. għandek ħafna protein, u mbagħad inti qed iżżid anke l-lews il-ġews, pereżempju miegħu, illi qed jagħtik ix-xaħmijiet it-tajbin. U karboidrati pjuttost baxxi.
Jiġifieri jekk anka infittxu daqsxejn idejat ta' high protein breakfast ideas fuq l-internet ħajjitlalna biżibilju. Però din mhux regola laqqas. Diment li dak li jkun messaġġ matul il-jum qed jieħu ftit karboidrati u mhux ħafna m'hemmx problemi, imma hemm tendenza li jekk Ma din taħdem għal kulħadd. Taħdem għal kull ġisem. Bħal dejjem Stef dejjem neħdu parri ta' nutritionista aħna qed nitkellmu ġenerali. Imma riċerka fuqha xina rajt fuqha mhux kwestjoni tal-ġisem tal-moħħ. Għax inti meta tispajkja l-insulina, aħna nkunu rridu aktar. Allura ċertu tip ta' zokkor anke l-healthy carbs mhux li għandna bżonnhom, ma forsi mhux fil-bidu tal-ġurnata. Ekku, u jibda anke l-proċess dulsima illi bih inti b'dawk il-proteini u dawk ix-xaħmijiet int ħadd kompli taħraq mix-xaħam li għandek diġà. Jiġifieri waqt illi biex infhmuha b'mod sempliċi immaġinana l-karozza. Ħadniha biex intuha l-fuel. U tal-fuel ħajgħidlek xi trid tiegħek unleaded jew diesel. Mhux ħatajdlu tnej, ħatajdlu unleaded jew diesel. Waqt illi aħna bħala bnedmin jekk pereżempju nieħdu tnej li huma mela kemm il-carbohydrates u kemm il-fuel il-ġisem jgħid all right, mela jiena ħan istorja aktar ix-xaħmijiet, pereżempju. U naħdem bil-karboidrati. X'ħaj jiġri? Jekk aħna minna ħal-oħra minflok ħadna xaħmijiet biss, u ħajjed ħi ma nistorja xejn. Għax dal qed itina ħanużah. Mela iċ-ċans li jiena nżid max-xaħam li għandi ħajonqos. Għax flok ma tajtu żewġ sorsi ta' enerġija, tajtu sors wieħed u dak qed jaħdem bih. Dan li qed titkellem fuq u jota l-kull mil, jiġifieri l-opinjoni tiegħek li il-carbs ma jitħaltux mal-proteini, imma l-proteini jistgħu jitħaltu mal-fats? Prosit, mela ara, normalment l-iktar importanti li ma nħaltux ix-xaħmijiet u l-carbohydrates. Ix-xaħmijiet. Il-fats u l-carbs li ma nħaltux. Meta ngħidu xaħmijiet anke healthy fats. Anke healthy fats, fis-sens. Ma nħaltux, ġifieri, ma nħaltux ammonti kbar minnhom it-tnejn. Billi inti għax impossibbli jkollok xi ħaġa kważi li dejjem tkun. Per avocado on toast. Eżatt, eżempju hemmhekk għandek żgur għandek ix-xaħmijiet tal-avokado u l-proteini u bad għandek il-carbs u ftit protein mill-ħobs. Jiġifieri aħna l-aħjar nisseparaw, mela jekk jiena ngħid ħanagħmel pereżempju jiena ftit ross, għamiltlu t-tuna jew iċ-chicken, mela ħadd il-carbs u ħadd il-protein. Fil-ħodu pereżempju kif semmejna ħadna l-bajt mela ħadd il-fett mal-protein. Jekk tinnota il-carbs u l-fett ma nagħmluhomx flimkien. Jew inkella jekk wieħed ikun dominanti bħal ngħidu aħna ħadd pereżempju il-bajt fejn dak fihom ċertu ammonti ta' fett, nagħmel ftit ħaxix. Tajjeb ħalli il-bilanċ ma jkunx qiegħed hemm. Importanti li kemm bilanċ. Mela jew ħinijiet ta' high fat low carb, jew ħinijiet bil-kontra ta' high carb low fat. Diment, speċjalment għax di tal-high carb, not attenti kif ngħidu. Min jikol carbohydrates daqsxejn mhux ħażin, huma dawk in-nies li jagħmlu eżerċizzju ta' spess. Enerġetiċi, jew il-lifestyle tagħhom tkun hekk. Niċċaqalbu għax il-bqija rari jkun hemm. Għalhekk saqsejtek. We have to define what is high carb, Eżatt, ara, ifimni, normalment pereżempju porzjon tipiku ngħidu aħna jkun 60 gramma ross ħanivvinta hekk, jew 60 gramma ġin, jew żewġ slices ħobs, pereżempju. Issa, kemm il-darba dawk ikollok bżonnhom jiddependi minn inti kemm inti attiva. Issa 60 gramma ross għal min hemm barra għal platt wieħed hawn min jagħmlu doppju. Triplu. Hawn minn platt ta' ġin 150 grams qas iżdurru maż-żewġ. Għalhekk qed ngħidu that's why we have to define. Eżatt, u għalhekk ħafna drabi mbagħad naslu għal ċertu issues ta' overweight u obeżità bin-naqra tintara l-ġarra. Għal daqstant kemm importanti nitkellmu ma' nutritionist kwalifikata. Illi di qed tistaqsina isma' inti kemm inti attiva, it-tip ta' xogħol li tagħmel. Ovvjament imbagħad anke tkejjilna tiżinna dawn l-affarijiet għax grazzi għal dawk l-affarijiet illi bihom tista' taħdem lek inti xi jkollok bżonn, tajjeb? Għax jista' jkun li l-istess plan għal persuna A iwassala biex titqawwa u l-istess plan għal persuna B jgħinha biex tneħħi. Allura. Interessanti di mela biex nagħmlu recap għax dawn waqt iridu nitilqu. Għandek il-fett ma l-aħjar ħana il-fats, jiġifieri, ejja nagħtu naqra eżempju tal-fats. Olive oil, avocado. Dawk healthy fats qed nitkellmu. Perfett. Ma jitħaltux mal-carbs, laħjar. Eżattament, jew inkella jekk pereżempju jien naf ħanagħmel kuċċarina mhux marfa żejt, dik il-kuċċarina żejt inżomma sa kuċċarina. Ħalli jekk jiena pereżempju qed nagħmel platt rossi jew platt ta' ġin, kemm il-pita bread. Eżatt. Hawn min iħobb jagħmillek salad, naqra olive oil mhux ħażin, u għall-lunch żgħir joħodlok pita bread.
Hemmhekk x'inkunu qed nagħmlu. Issa, hemmhekk li ġara il-pita bread hija carbohydrates, tajjeb. Mela inti għandek il-ħaxix li huwa mainly fiber, mela dak kważi mhuwiex problema. Għandek il-pita bread li huma carbs u minn dak li jgħidulu high glycemic, normalment dulsima ġifieri dan għandu tendenza illi jekk speċjalment nikluh waħdu ħajolli livell ta' zokkor fid-dem. Allura idea tajba ħafna iva, illi bija nagħmlu naqra chicken jew naqra tuna biex il-livell ta' zokkor fid-dem inżommuh kontrollat. Imma x'ġara, jekk jien għamilt ħafna żejt ta' żebbuġa, mela hemmhekk apart il-carbs tal-pita bread. Kien hemm il-fats ta' żejt ta' żebbuġa, mela mort pjuttost qoli fit-tnejn. U l-ġisem ħajajt kif spiegajna l-ewwel, ħajt mela wieħed minnhom l-istorja, ħu liħor naħdem bih. Interessanti, xem xjenza wara. Xjenza. Issa, x'inhu mal-carbs li għandhom high low? Low, mela nitkellmu fuq pereżempju t-tuffieħ. Imma dak mista tikollu malik apparti jekk tista' tagħmlhom ma' selid. Mhux malik. To change, ġifieri an alternative per esempio for pita bread. Eżatt, mela ara, għandek kull tip ta' ħaxix l-ewwel net nibdew bl-iktar affarijiet li huma importanti, tajjeb il-ħaxix jekk hemm tip ta' carbs li huma tajbin jgħidulhom starchy carbohydrates, fibris carbohydrates qed inħawad għax ġejjin mill-fiber dan huwa l-ħaxix, dak huwa importanti ħafna. Issa, imbagħad għandek dak li huma non-starchy. Mela, per eżempju, qed insemmu il-piżelli, iktar importanti minn hekk il-beans, il-potatoes, jiġifieri qed nitkellmu fuq il-fażola u l-patata anka l-sweet potato. Chickpeas? Il-chickpeas imbagħad isu triq tan-nofs mhumiex daqshekk high glycemic. Imbagħad u ħadżbal nikorreġi daqsxejn ruħi, noqogħdu attenti minn affarijiet bħal piżelli, tajjeb għax dawk jitqisu daqsxejn starchy, ġejjen ħafna ross u ħobs, eccetera, eccetera. Ġifieri dawn li huma daqsxejn iktar forsi sweet, ħanużaw dik il-kelma u mbagħad jekk naqbżu fuq il-frott, banana, eccetera, li jkunu daqsxejn high in sugar, dawk imbagħad qed nersqu dejjem lej il-high glycemic. To be continued imma. To be continued, aħjar. Morru. Għal-isparixxu. See you later. Sparixxu.